Il-Partit Laburista permezz tad-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef flimkien ma' Rebecca Buttigieg li qed tmexxi l-forum il-Koll Indaqs fl-inizjattiva Mitidea ippreżentaw il-proposti tagħhom għal pjantazzjoni nazzjonali kontra r-razziżmu u l-xenofobja. Dan permezz tal-laqgħa mas-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rossien Cutajar. Waqt din il-laqgħa, Mikallef u Buttigieg iddiskutaw numru ta' aspetti dwar din il-materja fejn fost dawn issemmit b'mod predominanti l-edukazzjoni. Nafu li tul dawn l-aħħar snin kien hemm fenomenu kbir ta' influss ta' barranin fil-pajjiż illi ovvjament forsi s-soċjetà tagħna ma kienx preparata għalih għalhekk ħassejna li hemm bżonn ikun hemm numru ta' azzjonijiet li jittieħdu sabiex jindirizzaw aktar edukazzjoni, aktar taħriġ ħalli anke aħna bħala Maltin nkunu aktar lesti sabiex nilqgħu il kulħadd fih dana bħala soċjetà. Is-Segretarju Parlamentari Rossien Cutajar faħret u laqet il-fatt kif il-Partit Laburista qed iressaq daw il-proposti. Qalet kif bħalissa tiltaqgħu ma' diversi entitajiet sabiex jagħmlu sottomissjonijiet tagħhom fil-konsultazzjoni pubblika għall-ewwel strateġija ta' pajjiżna kontra r-razziżmu u l-xenofobja. Imkien magħhom qegħdin niddiskutu dawn l-istess sottomissjonijiet biex naraw issa kif ser ikunu riflessi fl-istrateġija ġala darba tkun ippubblikata.